kif intom tfal illum? Nispera li tinsabu tajbin? Jiena Miss Josette illum ħanaqralkom dan il-ktieb li jismu Tikk Tokk mal-Arloġġ. Mela tfal illum ħanamlu daqsxejn il-ħin u naraw x'inkunu qed nagħmlu f'ċertu ħinijiet. Mela ejja nibdew bl-ewwel paġna tfal. X'inhu jiġri hawn? X'qed jagħmel dan it-tifel? Il-ħin huwa is-6:30. Bonġu, sebaħ jum ġdid. Intom fiex ħin tqumu tfal filgħodu biex taħsbu biex tmorru għall-iskola. Mela ħanaraw issa se jiġri wara li t-tifel tagħna iqum. U issa x'inhu l-ħin tfal? X'ħin qed taraw fuq l-arloġġ tagħna tfal? Il-ħin huwa is-7:15. U x'qed jagħmlu t-tfal tagħna fis-7:15 tfal? Kemm hu tajjeb il-kolazzjon. Tieħdu intom kolazzjon filgħodu qabel ma tmorru l-iskola tfal. Għandhom ħafna ikel tajjeb jidher u x'veru. Ħanaraw issa se nagħmlu fil-ħin li jmiss. X'ħinu tfal issa? 8:30. U fejn qegħdin tarawhom il-dawn it-tfal fit-8:30. Nibdew bil-lezzjoni tas-somom. Naħseb bħalhom tkunu intom ukoll fil-klassi fit-8:30. Bliema lezzjoni tibdew tfal intom l-iskola? Bħalhom bis-somom jew xi ħaġa oħra. Mela ħankomplu naraw matul il-ġurnata dawn it-tfal tagħna kif qed iqattaw il-ġurnata tagħhom. Issa x'ħin sar? X'ħinu tfal? Nofsinhar fil-break nikol il-ħobs li ttini il-mama u naħseb li intom ukoll hekk tagħmlu veru tfal u tilagħbu xi ftit bħat-tfal tagħna wkoll. Ħanaraw x'ħenu issa. X'ħenu tfal? l-4:45. Jien u oħti naraw ftit television. Naħseb anke intom tagħmlu bħalhom mhux veru. L-ewwel tiġu d-dar tiklu xi ħaġa, tagħmlu x-xogħol li tikom l-għalliema għad-dar u mbagħad forsi taraw ftit television mhux veru tfal. U wara x'jagħmlu dawn it-tfal? X'ħin sar issa? X'ħenu tfal? Is-7 fil-għaxija niklu flimkien. Dan huwa ħin sabiħ u veru tfal fil-ġurnata meta l-familja kollha tingħaqad u tikol flimkien. X'taħsbu tfal? Jinnuħu pjaċir ħafna f'dan il-ħin meta nkunu kollha d-dar f'daqqa. U x'se nagħmlu issa? Issa x'ħin sar tfal? It-8 u fit-8 x'qed jagħmlu tfal tagħna? Sar il-ħin biex norqod il-lejl it-tajjeb. U hawnhekk niġu fit-tmiem tal-ktieb tagħna tfal. Mela tfal, tridu nagħmlu arloġġ. Kull ma għandkom bżonn huwa platt tal-karti, nikdbu il-ħin, intaqbu il-platt tagħna min-nofs tfal. Għandna bżonn biċċej kartonċini koloriti
biex naqtaw il-minutieri tal-arloġġ. Ntaqbu il-minutieri min-nofs. Nużaw butterfly clip. Npoġġuhom u hekk. Mbagħad tistgħu iżżejnu u tpinġuh biex jiġib naqra kuluri. Iż-żgħar tfal l-arloġġ tagħkom u hekk tkunu tistgħu tagħmlu il-ħin bħalma konna qegħdin nagħmlu. Pereżempju l-istorja tagħna bdiet fis-6:30. Nispera l-istorja ġbitkom tfal, nerġa' narakom darb'oħra bi ktieb ieħor.